Eks uffiċjal tal-Pulizija ta' 46 sena li jismu ma jistax jixxandar minħabba investigazzjonijiet li għadhom għaddejjin ġie kundannat sentenza ta' ħabs sospiża wara li ammetta li daħħal f'pajjiżna persuni għal xogħol li lanqas jeżisti. L-imputat ġie mixli li jagħmel dikjarazzjoni falsa lill-awtorità pubblika u li kiser il-liġi tal-immigrazzjoni. Il-każ ġie rappurtat lill-Pulizija f'Mejju tas-sena l-oħra wara li uffiċjali oħrajn irċevew emails dwaru u direttur ta' kumpanija li kienet jirċievi pagamenti minn persuni minn pajjiżi terzi li rridu jaħdmu għall-kumpanija tiegħu. Minkejja dan ir-riżulta li meta waslu pajjiżna l-persuni ma kienu jsibu l-ebda xogħol għalihom. Bindjan li kien fost dawk li nġibu Malta jgħid li ħallas 8,000 euro u malli wasal li rrid iħallas 1,000 euro oħra għal suppost dokumenti neċessarji. L-eks uffiċjal ġie kundannat 13-il xahar ħabs sospiżi għal 3 snin u multat 23,200 euro. Il-prosekuzzjoni kienet immexxija mill-Ispettur Karl Roberts. Osmajek Branke mill-Montenegro u Nikolina Vranic mis-Serbja, it-tnejn ta' 27 sena baqgħu jinżammu arrestati wara li ppruvaw jimpurtaw minn sqallija 3 tipi ta' droga huma ġew interċettati mill-Pulizija Maltija kif kienu neżlin minn fuq il-katamaran fil-lejl ta' bejn il-ħadd u t-tnejn li għaddew. Fil-qort intqal li fil-karozza tagħhom ta' tip Volkswagen kellhom 21 kg kannabis, 3 kg kokaina u 750 pillola ecstasy, il-kol moħbijin f'kompartamenti. U stmat li droga misjuba għandha valur fis-suq ta' 650,000 euro. Fid-dawn li l-imputati m'għandhomx indirizz fiss, il-mara m'għandix xogħol fiss u r-raġel ma jaħdimx, it-talba nħelsi mill-arrest ma saritx, għaldaqstant it-tnejn baqgħu jinżammu arrestati. Andrea Massa ta' 31 sena u li joqgħod il-Birgu nżamm arrestant wara li ġimix li abbuża sesswalment minn tifla taħt l-età. Il-każ seħħ il-ħadd li għadda f'Marsa Xlok fejn allegatament ikkorrompa lil minuri ta' 13-il sena li fuq isimha nħareġ tifjet. U mifhum li l-każ seħħ waqt dawra bid-dajsa fejn allegatament l-imputat messider it-tfajla waqt li din kienet rieda. Bekk ir-raġel ġie mixli li faċilita l-korruzzjoni ta' persuna taħt l-età, il-wetta atti sesswali fuq persuna vulnerabbli li ta' fastidju lil minuri u li hu riċediv. Id-difiża talbet tal-ħelsien mill-arrest li iżda ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni u eventwalment mhux milquha mill-qorti li talbet biex ix-xhieda jittellgħu jiġdu fis-seduta li jmiss. Sanitant inħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur il-vittma u ordni biex ma sirx komunikazzjoni mal-vittma jew l-qraba tagħha. Il-qorti wissiet lill-imputat li jekk tali ordnijiet ma jiġux segwiti jista' jintbagħat sentejn ħabsu jeħel multa ta' 700 euro. Milan Janjetovic mill-Bosnia Herzegovina, residenti San Pawl il-Baħar ġie mixli li darab ħafif li sieħba tiegħu li għandha 6 xhur tqala. Madankollu l-vittma stqarret li xtaqet waqqa akkużi kontrih għax qalet li tittama laħata lima waqt li żiedet li tixtieq ittemm relazzjoni hekk kif l-abbuż fiżiku kien xi ħaġa li drat. Il-qorti għaldaqstant laqgħet it-talba tagħha anki fl-interess tal-wild.